Il-budget imħabbar se jkompli jassisti lil dawk li jixtiequ jsiru sidien ta' darhom jew inkella jwettqu xogħlijiet ta' tisbieħ fuq il-proprjetà tagħhom. Fil-fatt il-Ministru Karwana ħabbar li l-Gvern se jkun qed jestendi l-miżura tal-għotja ta' €1000 għal 10 snin għal first time buyers. Dan wara li matul din is-sena kienu 2600 persuna li xtraw l-ewwel dar fl-2022 u bbenefikaw minn €3 miljun b'mod kollettiv. Għas-sena d-dieħla l-Gvern se jkun qed iżid l-allokazzjoni għal €5,200,000. Dan fil-waqt li għal sena oħra se jiġu estiżi l-iskemi ta' tnaqqis fit-taxxa tal-boll għal first time u second time buyers. Intant bilan li pajjiżna jgawdi minn aktar żvilupp sostenibbli, il-budget se jkun qed jestendi numru ta' inċentivi fiskali brabta ma' proprjetajiet isbaħ. Dawn l-inċentivi se jibbenefikaw minnhom dawk li jixtru jew ibigħu proprjetà li ilha mibnija iżjed minn 20 sena u vakanti għal aktar minn 7 snin jew inkella proprjetà li tinsab fiż-żona ta' konservazzjoni urbana magħrufa aħjar bħala UCA. Huma se jgawdu minn eżenzjoni tat-taxxa tal-capital gains u t-taxxa tal-boll b'mod komplut fuq l-ewwel €750,000 tal-prezz tal-proprjetà u jifrankaw taxxa tal-valur miżjud sa massimu ta' €54,000 fuq l-ewwel €300,000 fi spejjeż ta' restawr u irfinar. Dawk li din il-proprjetà tkun l-ewwel dar tagħhom se jkunu qed igawdu wkoll minn għotja ta' €15,000 jekk il-proprjetà tinsab f'Malta u €40,000 jekk din tkun f'Għawdex. Din tal-aħħar żdiedet b'10,000 skont il-budget imħabbar. Intant skemi eżistenti li jgħinu lil persuna tirrestawra l-faċċata u l-proprjetà tagħha se jkunu estiżi u jerġgħu jinħarġu bilan li dawn il-proprjetajiet ikunu preservati. Għal dawk li jikru residenza tagħhom se jkunu qegħdin igawdu tisħieħ sostanzjali fil-benefiċċju tal-kera. Fil-fatt il-massimu li persuna waħedha tirċievi minn dan il-benefiċċju se jiżdied minn €3,600 għal €4,200. Dan fil-waqt li familja b'wilt wieħed se jkollha żieda f'dan il-benefiċċju ta' €600 għal €5,400. Familja b'żewġ ulied jew aktar se jibbenefikaw minn €6,000 żieda ta' €1,000. Il-budget wiżen ukoll lil dawk l-istudenti Awċin jew raba ta' pazjenti Awċin li jkunu qegħdin jiġu rikoverati f'Malta minn barra li dawn l-istudenti għandhom benefiċċju għal kiri ta' akkomodazzjoni mistenni li jitlestew l-aħħar xogħlijiet Villa Lawri u l-Gvern se jagħti bidu għal proġett ieħor ta' akkomodazzjoni bl-isem ta' Dar Fatima fi Gwardamanġa.